Matthew Caruana Galizia ħafalsa stikka wara li kien pront biex jansakka gvern laburista meta żamm lil gvern responsabbli ta' dak li sejjaħ bħala skandlu fir-rinnovar ta' Dar Malta fi Brussell. Caruana Galizia għamel referenza għal rapporti f'ġurnal Franċiż li indika li l-awtoritajiet Belġjani kienu mħasba li rinnovazzjoni ta' Dar Malta saret minn kumpanija Ċiniża. Ir-rapport indika li seta' kien hemm ir-riskju ta' spjunaġġ miċ-Ċina fuq l-istituzzjonijiet Ewropej. Kif Dar Malta tinsab tefa' ta' ġebla biss il-bogħod mill-binjiet tal-Kummissjoni Ewropea u l-Kunsill Ewropew. Iżda Caruana Galizia naqas milli nnota li x-xogħol ta' rinnovar f'Dar Malta seħħ fl-2007 fi żmien Gvern Nazzjonalista immexxi minn Lawrence Gonzi u fl-istess żmien li Richard Kakija Caruana kien rappreżentant permanenti ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Meta nġibditlu l-attenzjoni Caruana Galizia bil-ġirja neħħa l-kummenti li għamel fuq tweet, iżda naqas li jiskuża ruħu tal-li ħa falsa stikka. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.